a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, church trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Tal-poplu jgħid il-mulej, kull meta jsejħuli fid-dwejjaq tagħhom jiena nismagħhom u nkun il-mulej tagħhom għal dejjem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Bonġur lil kulħadd, jiena Father Vince Magri Ġiżwita u nħuħsib id-dar tagħna l-Royal House in-Naxxar. Għalhekk fil-bidu ta' din l-Ewkaristija, eżis ħuti inħossu il-preżenza tal-Alla l-imbierek hija preżenza ta' ħajja, preżenza ta' ħnina, preżenza ta' mħabba. U nitolbuh fil-bidu ta' din l-Ewkaristija propju b'sinċerità tal-qalb il-maħfra ta' ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna biħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt b'miljieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna inħarsu l-preċetti tiegħek biex jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Kohelet. Offruha tal-fruwat jgħid Kohelet. Offruha tal-fruwat kollox fruwa. Xi li ħandu l-bniedem mit-taħbit kollu tiegħu li jġarrab taħt ix-xemx. Ġenerazzjoni tmur u oħra tiġi, imma l-art tibqa' dejjem. Ix-xemx titla', ix-xemx tinżel u taġġel mnejn titla'. Jonfoħ ir-riħ lejn nofsinhar u lejn it-tramuntana jdur u jerġa' lura lejn it-tidwir tiegħu. Ix-xmajjar kollha lejn il-baħar jiġru, iżda ma jimtelix il-baħar bihom. Imnejn ikunu bdew il-mixja tagħhom l-hemmhekk ix-xmajjar jerġgħu jmorru. Kollox fih it-taħbit tiegħu u dan il-bniedem ma jasalx li jfissru. L-għajn ma tixbax tara u ma timtela qatt bis-smieħ il-widna. Dak li ġasar u dak li għad isir, li ġara huwa dak li jrid jiġri. Xejn ġdid m'hemm taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li fuqha tista' tgħid ara din ħaġa ġdida. Le, din diġà kienet fi żminijiet qabilna. La dak li sar qabilna ma niftakru, lanqas niftakru dak li jsir warajna. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, mulej int kont għalina kien minn nisel għal nisel.
Mulej inkont għalina kien minn nisel għal nisel. Intraġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom, erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena għalik huma bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Flimkien, mulej inkont għalina kien minn nisel għal nisel. Inta ħsadhom u ma jsiru bħal ħolma, u ma bħal ħaxix li jinbet fil-ħodu. Fil-ħodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jitbil u jinxef. Flimkien, mulej inkont għalina kien minn nisel għal nisel. Għallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-aqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħen għal qaddejja tiegħek. Flimkien, mulej inkont għalina kien minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tjieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla sidna, wettqilna int ix-xogħol ta' jdejna, wetta iva xogħol idejna. Flimkien, mulej inkont għalina kien minn nisel għal nisel. Jienu triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien dawn il-ġraja kollha waslu fuq tnejn Erodi, it-tetrarka, u beda jitħasseb għaliex xi ħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal lil Ġwanni tajtlu rasu, mela minnu dan li fuqu qiegħed nisma' dan kollu, u beda jfittex li jaraħ. Il-kelma tal-mulej. Fħir lilek Kristu. Eżis ħut illum xtaqt naqsam magħkom kelma ċkejk naħsib ċkejken fuq l-ewwel qari li qrajna mill-ktieb ta' Oħelet. Nafuha din ir-ritornell. Offruha tal-fruat jgħid Oħelet, offruha tal-fruat kollox frua. Ovvjament, il-kelma frua forsi bil-Malti tfisser li l-affarijiet m'għandhomx assolutament valur, ma jiswew xejn. Fil-fatt ma tfissirx hekk. U li qed jgħid huwa juża spiss f'dan il-ktieb interessanti tal-Antik Testament, u li jkun qed jgħid huwa li dak kollu li aħna, dak kollu li nagħmlu, dak kollu li nippossjedu huwa bħal stim ta' il-majali. Kollox huwa duħan, kollu isu bħal nifs, tibela u tarġa toħorġu, isu qed jgħid kollox sa jispiċċa, kollox effimeru, m'għandux valur, ħa jispiċċa, mhux xejn. Ovvjament din hija daqsxejn viżjoni tal-ħajja, però dan huwa bniedem li huwa intelligenti, huwa bniedem li forsi qiegħed fil-mezzatà u qed jirrifletti, qed josserva kollox dak li tiġru warajh, qed jiġru madwaru. U qed jinnota li bħalma qalu imma taħt il-kappa tax-xemx hawn xi ħaġa ġdida. Ma hemm xejn ġdid. X'jista' jkun ġdid? U hawnhekk jidher daqsxejn ftit il-pessimizmu. Iva, naħseb jiena li kien bniedem li ma kellux tant fiduċja ħafna. Għalkemm hu jgħid fl-aħħar mill-aħħar li l-fiduċja tagħna għandha tkun fil-glorja tal-Imbierek. Però jiena nistaqsi aħna wkoll qatt għandna xi kultant din il-mentalità. Imma mhux hekk ngħidu jiena pereżempju ngħid li kemm ili ħajjin fil-ħajja tiegħi qatt ma naf perjodu mingħajr gwerra. Tafu intom xi perjodu mingħajr gwerra, imma kif allura di l-gwerra qatt mu ħadd tieqaf. Il-bniedem f'dan l-aħħar 100 sena għadda minn żewġ gwerer mondjali, imma qatt mu se jitgħallem. Arġajna qegħdin kif jgħid Papa Franċisku kważi viċin li għandna t-tielet gwerra mondjali bil-biċċiet. U il-domanda hija imma għaliex di s-sitwazzjoni? Id-domanda hija, it-tweġiba hija għax aħna m'għandniex fiduċja f'Alla. U Alla li għandu fidejh id-destin tagħna.
u Alla li għandu fideħ id-destin tad-dinja tagħna. Imma aħna għadna ma rafniex li nħallu il-ħajja tagħna fideħ. Għax il-mulej kapaċi jagħmel affarijiet ġodda, iva. Għal Kohelet għal ma jista' jkun hemm xejn ġdid. Le, dan huwa l-pessimizmu, aħna irid ikollna fiduċja f'Alla u permezz t'Alla jista' jkun hemm affarijiet ġodda, l-affarijiet jistgħu jitbidlu, il-ħajja tal-bniedem tista' tkun ferm differenti, nistgħu ngawdu relazzjonijiet tagħna b'mod aħjar, mod iktar ġenwin, mod iktar li aħna nifirħu b'xulxejn u jkun hemm iktar imħabba u l-imħabba tkun kollox. Imma rridu nafdaw f'Alla u nagħmlu il-parti tagħna ukoll li aħna ngħinu li l-ħajja tagħna tkun aħjar, speċjalment il-ħajja tar-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem kun infaħħar. Nofru it-talbit tagħna fuq l-ispirtu ta' dan il-qari ta' Kohelet nixtieq nitlob ħafna għaliex vera fil-ħajja u ħafna hekk huma pessimisti jħarsu anke minħabba t-toqol li jġorru is-slaleb li għandhom. Imma nixtieq nitlob ħafna lihom, nitolbu ħafna għal dawn in-nies għax kull m'għandhom bżonn huwa li jiskopru li jkollhom fiduċja fi Kristu. Għaliex Kristu huwa dak li jista' jgħinna li anke waqt li tinġorru s-salib ikonna s-serenità u l-paċi fil-qalb tagħna. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Allura kif għadd semmejt il-gwerra, għal nixtieq nitlob għaliex vera qegħdin fi żmien ta' sew imqalleb u ta' sew ta' teddida, vera. Il-gwerra dejjem jagħmilha l-bniedem u l-gwerra hija dejjem inġusta. Għalhekk nitolbu lil Alla ħaġa li hija impossibbli għal bniedem wieħed laqas milli jidher in-nazzjonijiet f'New York fej bħalissa qegħdin jitkellmu f'ħafna paċi, ma kif dawn m'għandhomx is-saħħa li waqfu gwerra? Għalhekk nitolbu lil Alla sabiex jgħin il-bniedem, jgħin l-istituzzjonijiet tal-bniedem biex ikun hawn il-gwerra fid-dinja, għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar mill-aħħar jiena konxu li ħafna minnkom li qegħdin tisimgħu din il-qudiesa qegħdin ġewwa ma tistgħux toħorġu minħabba ċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħkom nixtieq nitlob il-Alla għal bżonnijiet tagħkom għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mister Qaddis nitolbuk tassew kif qalilna Ġesu li nwaslulek dawn ix-xewqat tagħna u nħallu l-ħajja tagħna fidejk u dawn il-bżonnijiet tagħna fidejk u dan nagħmluh dejjem permezz ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Jitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħniena tiegħek mulej, ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarrub fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mister Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li tbattulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandu l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, is-smawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Infaħruk Missir Qaddis għal-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba, ħalli jaqdi lilek waħdek, ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni. U int, Missir Qaddis, hekk ħabbejta id-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna lil-libnek il-waħdini Salvatur tagħna, li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin, biex itemm il-ħsieb ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmien tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna, imma liħ li mietu l-xox talina minn għandek missier fuq dawk li jemnu bat bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja il-ħidma tiegħu u jagħti il-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spirtu Santu joġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt għal dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Missir Qaddis u li kien ħabl tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħal-ħobs. Birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll ħal-kalċi bl-imbit ratti l-ħajta li d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu, fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qawmien tiegħu għall-ħajja u tluħ fil-lemin tiegħek. U aħna u nistennewh jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa għas-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulejn lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li dawk kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi, l-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu, għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'dawk kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju il-qaddej tiegħek il-Papa Franċisku, l-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna. Il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna wkoll u lidek Missir Ħanin għatina li mal-Verġni mqazzhom malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin tiegħek inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn mal-ħlejjaq kollha
meħlusa mit-tħassir ta' dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih int tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għal missier li tista' kollox, flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U issa nitolbu kif għallimna il-mulej stess. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la tdaħħalniex fi iżdeħlisna minn kull deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Kum jak ukoll. Natu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħidnu bit-tad-dinja ħin jinaħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Int tajt il-preċetti tiegħek biex iħarsuhom bir-reqqa. Ħajżommu sħiħ il-mixi tiegħu fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Nitolbu. Mulej, inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tiba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa dejja madwar daw l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Mill-misteri tad-dawl, l-ewwel wieħed, meta sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Alla tagħna, isma tal-tagħna, eħlesejna u iqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, uri l-inti jomna, għalik isma it-tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-dubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl, meta sirna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet, li jitqaddes ismek, li tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indima. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet, li jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Khobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-aħħar misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama. Slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġufuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġufuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen.
Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed saf. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqar. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri da David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. Bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja telfin tal-arwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek li libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. O imqaddes Giuseppi kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarrisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Breca. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deo Tata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.